Il-proposta l-abbozz liġi dwar id-dominju pubbliku li Shadow Minister Jason Azzopardi preżenta bħala tiegħu kienet kitbitha id-ditta legali Ganado Associates. One News se jikkonferma li din id-ditta kienet imqabda mill-Gvern preċedenti biex tagħmel dan ix-xogħol, tant li fl-2012 kien tlesta abbozz għal konsultazzjoni pubblika. Il-kuntratt ma' din id-ditta ma ħareġ mid-Dipartiment tal-Artijiet kif normalment jiġri. Iżda kien ħareġ mis-segretarjat ta' Jason Azzopardi li dak iż-żmien kien il-ministru responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet. One News se jikkonferma meta kien jitħejja dan l-abbozz li ditta legali kellha wkoll laqat mal-Avukat Ġenerali. Bħala parti minn dan il-proċess intużaw ukoll strutturi oħra tal-Gvern. U għalhekk li l-aġir ta' Jason Azzopardi meta prova jagħti l-impressjoni li mill-Oppożizzjoni kiteb xi liġi ġdida kien deskritt bħala wieħed qarriqi. Fit-28 ta' April mingħajr mistħija Azzopardi iddikjara hekk. Din inizjattiva kuraġġuża, innovattiva min-naħa tal-Oppożizzjoni illi bażikament qegħdin għall-ewwel darba nipproponu li jkollna liġi li tiddefinixxi dak li huwa public domain bil-Malti demanju pubbliku. Id-deputati Jason Azzopardi, Marta Sportelli u Rajin Kallus m'għamlu ebda referenza għal fatt li dak li kienu qed iresqu kien kitbu ħadd ieħor għall-Gvern. Fl-aħħar jiem is-Segretarju Parlamentari José Herrera spjega kif il-Gvern ħanota ta' dan ix-xogħol u wara konsultazzjoni li jagħmel ma' msieħba ewlenin fil-qasam ippropona xi bidliet ħalli jissaħħaħ. Dan għax bħalissa l-Gvern qed jipprepara liġi integrali marittima u wara konsultazzjoni biħsibu jintegra l-abbozz tal-2012 bħala parti minn din il-politika.